Dak li kellu jkun strajk tal-ġuħ li jdum kemm hemm bżonn spiċċa biss wara sija, dan wara li l-Prim Ministru laqa f'Kastilja raġel li kien qed jipprotesta għax fl-modi l-ilmenti tiegħu waqgħu fuq id-2 torox. Kien għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu li din Camilleri, studenta 31 sena minn Pembroke, mar quddiem il-Berġa ta' Kastilja u beda l-istrajk tal-ġuħ. Dan minħabba l-istorbju ta' mużika eċċessiva li qed ikun hemm minn Villa Rosa u stabbilimenti oħra fil-bajja ta' St. George matul il-lejl. Għax il-livell ta' mużika tantu qawwi li ma tistax tgħix, ma tista' tagħmel xejn ġo darek, la tista' tara television, taqra ktieb, torqod, xejn ma tista' tagħmel, li bil-fors tisma' l-mużika tagħhom. Isek qiegħed ġo l-istabbiliment minn ġo darek stess. Is-sitwazzjoni inaċċettabbli, ma nistgħux ngħixu hekk aħna hemmhekk. Camilleri għamilha ċara li kien beħsibu jdum quddiem Kastilja kemm ikun hemm bżonn, iżda ftit wara wasal il-Prim Ministru li maraf b'dak li kien qed jiġri mar mill-ewwel fuq iż-żagħżugħ u stiednu biex jitkellmu fl-uffiċċju tiegħu. Sodisfat b'din il-laqa, din Camilleri informa lil mezzi tax-xandir li kien se jwaqqaf l-istrajk tal-ġuħ. Mistħarriġ li għamel One News jirriżulta li Villa Rosa għandha permess għal sala ta' tiġijiet u minnu li kien hemm każi fejn din ma mxietx mal-permess. Tant li l-pulizija ħadet azzjoni aktar minn darba u l-każ spiċċa l-qorti b'kawżi huma skedati għas-27 ta' Ottubru u s-7 ta' Diċembru. Jirriżulta li l-pulizija se titlob li dan il-każ jinstema' b'urġenza.